di Santa Messia, o tale ben, o tale Spirito e Santo. Amen. Kuti e zies, e tale zmin, a di starrandan, e io unit fuq il-ħar satana, fuq Kristu, il-maħbub fidin tal-Knisja, l-arusa tiju, li għalija xerred demmu fuq il-salim, biex għaddisa u jina d-dafa fil-ħasil tal-ilma u tal-kelma, u biex jressaw u d-dimu din il-Knisja sabiħa bla teba, bla tikmix, bla għajn u bxejn minn dan imma qaddisa u bla tmaqdir minn ħadd. Nitolbuh il-grazzja bl-interċessjoni tal-Madonna Dolorata u Sultana tal-Familji biex iħares u jisaħħaħ fil-għaqda dejjiema tal-imħabba il-miżewġin kollha, speċjalment dan iż-żmien ta' prova li minnu għaddejja il-familja Maltija. Ejja nqogħdu ftit ħin ta' skiet u nirriflettu.